L-editorial tal-Gazzetta l-Orizzont ta' Tnej innota kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech baqa' sieket dwar il-każ li seħħ fil-każin tal-partit fil-Ħamrun waqt il-Marx ta' San Gejtanu minkejja li għaddiet aktar minn ġimgħa minn dan il-każ. Dan meta kanvażer tiegħu ġie ferut serjament u kellu jagħmel operazzjoni maġġuri f'saqajh il-Leminija wara li mar jinsisti li l-kap nazzjonalista kellu dritt jidħol fil-gażin. Ftit qabel Bernard Grech ma tħallix jidħol fil-gażin tiegħu stess. Il-fema ta' din il-gazzetta bit-titlu jissokta is-silenzju mill-kap tal-Oppożizzjoni qalet li dan seħħ minkejja li l-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel diversi ġimgħat ferm attiv fuq il-midja tal-partit tiegħu fejn beda jikkarga sow b'dik li jiskontu kienet ħejja ippjanata u bilaqal biex partit maqut warajh imur għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew is-sena li ġejja. Għall-ewwel darba wara diversi ġimgħat Grech għażel li ma jitkellimx u jibqa' sieket. Hawnhekk issemma li wara l-każ ta' Jean Paul Sofija, il-kap nazzjonalista kien qed jiġi intervistat kull nhar ta' Ħadd, iżda il-ġimgħa l-oħra Grech ma kienx komdu jitkellem man-nies. L-edur tal-Gazzetta jemmen li waħda mill-akbar problemi tal-Partit Nazzjonalista u l-midja tiegħu il-imġiba f'qira tagħhom man-nies tal-partit. Dan hekk kif sa ftit tal-ġimgħat ilu kienet enfasizzat fuq aħbar suppost esklusiva li l-Prim Ministru kien ħarab mill-pajjiż. Iżda hawnhekk ġie nnutat kif innutaw diversi persuni li Dr. Abela bħal kull persuna oħra kellu dritt li jieħu xi jiem ta' mistrieħ. Kif tenna wkoll fl-aħħar jiem l-editorjal reġa' innota kif iskiet mill-kap nazzjonalista jikkonferma biss id-djufija tiegħu fit-tmexxija. Dan iskiet minn Bernard Grech u rifless ukoll mill-midja tal-partit tiegħu hekk kif ma rrapporta xejn dwar dak li ġara fil-gażin tal-Ħamrun. Il-Partit Nazzjonalista ħa 5 ijiem wara d-umiljazzjoni tal-kap biex ħareġ tqarrija xotta ta' linja waħda kollox biex jgħid li l-każin f'din il-lokalità kien se jingħalaq b'mod temporanju. L-Orizzont sostniet ukoll li Bernard Grech għadu ma tallem xejn minkejja politika ta' firda li ratu jieħu l-akbar telfa elettorali f'Marzu għas-sena l-oħra. Fisret ukoll id-differenza li hemm bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif ġie sostnut li qalb din il-ġlieda interna fil-Partit Nazzjonalista il-Gvern immexxi minn Robert Abela għadu għaddej jieħu d-deċiżjonijiet. Issemma kif il-ħadd Dr. Abela ħabbar li se jkun qiegħed iwettaq wegħda elettorali oħra dik li se jitlu inċentivi biex membri ta' forzi dixxiplinati jibqgħu jservu wara 25 sena servizz.